L-intervista se tiġi mwassal-ilkom minn Beauty Wisdom tal-Fgura u Lily's Health and Beauty. Antonello Bella jisellmilkom u jilqakom għas-26 episodju mis-sensiela l-intervista. Illum ser nitkellmu fuq UEFA Euro 2020 li l-ħadd li għadda l-Italja rebħu għat-tieni darba wara li fil-finali l-Azzurri jelbu lill-Ingilterra 4-3 wara loti tal-penalties. Il-klip qasira li bija ftaħna għal-programm tal-lum huwa omaġġ żgħir lit-tim ta' Antonello Sports Blog oġbu jagħmel lit-tim rebbieħ tal-Italja. Nishtaq għal-daqsan nuħdi l-okkazjoni biex nifraħ l-partitari tal-Azzurri fissem it-tim kollu tan-netwerk ta' Antonello Sports Blog għal da' suċċess miksub. U laqet nitkellmu fuq il-partitari kif diġa qegħdin taraw bħalissa illum għandna panel żgur m'għandha bżonn ta' ebda introduzzjoni magħkom is-segwaċi tagħna. Dan il-għaliex miegħi il-lejla għandna l-attur Clayton Zammit li huwa partitarju tal-Italja, l-DJ u prezentatur radiofoniku Nate Darmanini se jkun qed jiddefendi l-bandiera tal-Ingilterra kif ukoll l-attur u prezentatur Luca Lorenzo li qiegħed hawnhekk bħala partitarju ta' Spanja. Infakrukom ukoll li anki intom għandkom l-opportunità illi tgħaddu id-domandi tagħkom lil panel tagħna llejla, forsi għandkom xi kurżità, xi opinjoni tixtuq taqsmu għakom u dan tistaw tagħmluh permezz tal-kummenti live illi qegħdin nagħmlu appuntu bħalissa. Infakkukom ukoll bħalissa d-dejja l-logħba bejn Gżira United u Sant Julia mill-UEFA Europa Conference League it-tieni leg tal-ewwel round bħalissa Sant Julia qegħdin fil-vantaġġ bl-iskor ta' wieħed b'xejn skurjat minn Bendgete Gomis fil-20 minuta. Nfakrukom ukoll li għandhom jibdew ukoll il-logħbiet minn ftit ieħor la Fiorita Birkirkara u Spartak Tirnava kontra Mosta. Nfakrukom ukoll illi ovvjament din hija t-tieni stream li qed nagħmlu ta' dal-programm għal daqstant wieħed jittama li l-affarijiet jimxu sew jekk le nfakrukom li dan huwa programm live għal daqstant kollox jista' jiġri. Mela, nibdew għal daqstant il-programm tal-lejla u l-ewwel domanda tmur għal Clayton illi l-ewwel nagħtik merħba lura fil-programm l-intervista u Grazzi tal-istedina minant il-kampjoni d'Ewropa. Proset ta' suċċess miksub mit-tim favorit tiegħek f'UEFA Euro 2020.
bla dubju li dan huwa suċċess mistħoq għall-Azzurri meta sa mill-ewwel logħba u ma kienu qed jikkonvinċu għal daqstant naħseb illi naqblu jekk ngħid l-statement illi fl-aħħar mill-aħħar l-aħjar tim rebaħ UEFA Euro 2020. Naqbel. Bażikament it-tim Taljan meta tqis li bdejna mill-2017 meta spiċċajna laqqas biss għaddejna għal tazza tad-dinja tal-2018 konna tim letteralment bit-tlet players irtirati, Buffon, Barzali u De Rossi, tim bażikament illi meta beda il-kwalifikazzjonijiet ta' l-Euro 2020 l-ewwel dubju tagħna s-supporters kien tid-darba ħajnexxielna ngħaddu, u mbagħad wara li għaddejna imma ħanadduh il-grupp għax kulħadd qal u l-Italja ġiet fi grupp faċli, da żgur. Svizzera li spiċċaw qalgħu il-Franza. It-Turkija li qabel dal-Euro kull ma kienu tilfu darbtej, inkluż, ġifieri fil-kwalifikazzjoni tuftit qabel, inkluż 4 punti kontra l-istess Franza, u Wales illi m'għandhom xejn, però fil-2016, fil-2016 għan sena bil-Malti, meta ħadu semra għal darba fil-Euro, baqgħu sejrin u għavanzaw sa' kwarti tal-finali. Ġifieri, meta qed semmu il-grupp li kellna Taljani, kulħadd ħaseb illi kienet diġà tkun xi ħaġa kbira li ngħaddu l-grupp. Spiċċajna għaddejna l-grupp b'7 goals skurjati u l-ebda wieħed maqluħ, 3 b'xejn u b'xejn, minn hemmhekk ġiet il-logħba mal-Awstrija fejn bażikament dik kienet daqqa tajba u fej il-players qalu isma' kalmaw, fej rbaħna 2-1 wara l-ħimbarrani fl-logħba li tawna fastidju kbir. Minn hemmhekk imbagħad ġiet il-logħba mal-Belġju fejn kulħadd ħaseb li aħna ħanqalgħu żgur għax mal-Belġjum u l-Belġjum letteralment għadnilhom barra marhom minn fejn ġejtu. Billi qegħdin l-ewwel fir-ranking tal-FIFA sa dak iż-żmien, xi ovvjament mhux ħajibqgħu, ma tagħmlu xejn. Wara ġiet il-logħba ma' Spanja li ovvjament Luka jista' jifhimni sew, kienet l-uniku logħba nista' ngħid li ma kienx ħaqna nirbħu, xi nitkellem dak li hu, ma kienx ħaqna nirbħu, però hemmhekk urejna kemm veru dat-tim jista' jasal. Fil-final mal-Ingilterra taqta l-ewwel 20 minuta ma kien hemmx logħba. L-ewwel 20 minuta iva l-Ingliżi kienu ħafna aħjar u jiena ġejja tagħna, però mill-20 minuta l-qudiem ma kien hemm xejn. Sakemm weġġa Chiesa, ma l-weġġa Chiesa ma t-Ingliżi ġew ġej. Però naħseb li iva kien ħafna. Mela, l-ewwel domanda addizzjonali xtaqt insaqsik Clayton hija meta ħsibt illi l-Ingilterra kienet ser tirbaħ, anzi l-Italja, skużawni, kienet issir ċampjon tal-Ewropa, meta kien dak il-moment fejn qed iva. Mal-irbaħna lill-Belġium. Mal-irbaħna lill-Belġium qed dat-tim ħajasal. Onestament ma' Spanja ħanitkellem straight, ma' Spanja pretendejt li nkunu aħjar. Ma' Spanja pretendejt li ħanirbħuha aktar b'mod faċli. Meta rajt il-logħb ta' Spanja qabel, jista' jikkonfermanna Luka, meta rajt il-logħb ta' Spanja qabel, dis-sena ma pressjonax. U jiena din hija s-sena li jistgħu nefel naqalgħu Spanja. Alright, fl-2016 minnija wkoll. Però darba ħassejt li kienet iktar faċli li nagħmluha. Fil-verità, Luis Enrique, reġa' wara kemm coach kbir, u plejers bħal ngħidu aħna Petri, illi huwa plejer illi l-qudiem ħajkun aqwa minn Xavi u Iniesta, almenu s-sekki delli qed juri. Sewwa, plejers bħal nipprova niftakar dak il-plejer li ieħor illi ovvjament bħal Laporte illi għamel logħba papali. U plejers oħra illi bħal Sergio Busquets dak kien, Sergio Busquets illi kulħadd jgħid spiċċa għamel logħba kbira u hemmhekk weġġawna mhux tgħid. Però naħseb li l-logħba mal-Belġium jiena tatni dik id-daqqa li attiva. Din il-Euro ħanirbħuha. Mela, la semmejna Spanja, ejja ħalli ndaħlu lil Luka fil-kredu qabel ma mbagħad immorru għal Nathan. Luka, merħba lura fil-programm l-intervista. Ikolli nammetti li ma konċ qed nistenna li ħanara l-Ispanja tasal sas-semifinali, biss minkejja l-intoppi kollha li kellkom għamiltuha. X'inhu l-kummenti tiegħek fuq il-wirja tat-tim Spanjol f'UEFA Euro 2020? Mela, l-ewwel nett nista' ngħid kelma li naħseb kulħadd jaqbel miegħi at this point. Spanja kienu sorpriża tat-tournament. Jiena ngħid il-verità hemm ħafna nies ovvjament ikun hemm il-benter jgħidu għax intlajtu fis-semifinals jew jkunu sommu mat-Taljani jgħidu lajnikom kollox. Hekk jien ndur lehom u ngħidulhom jien għadni ma nafx bl-matematika għaddejna mill-gruppi
Għax anki biex naddum il-gruppi ma nafx kif għaddejna to a certain extent. Il-logħba kontra l-Kroazja mbagħad ħadet li ħafna minn saħħti. Għax ovvjament kien hemm dominanza mill-lob tagħna, ma kien hemm miżbal ta' Simon. U bil-Malti isa recap tat-tim Spanjol daw l-aħħar 3 snin kienet dik il-logħba fej nowru lob ta' dominanza, ma mbagħad dejjem ikun hemm dawk l-iżbalji nispiċċaw jitfawna lura. Il-logħba kontra Switzerland kienet li kienet, ifhem, ma kontx qed nippretendi ħafna meta wasalna l-penalties qed jekk ħaninqalgħu at this point tkun disappunt kbir. Imma kif qal Clayton il-logħba kontra t-Taljani u mbagħad is-semifinal. Minn biss jiena kont qed nara l-logħba ma' ġemp attur ieħor kbir Carlos Farrugia li huwa supporter tat-Taljani. Punt minnhom dar lejja għall-isma' li mhux biex noqgħod nimlik għalli ma vera għandkom ċans li taqlawna. Mbagħad meta tiġi għall-penalties u bħalma jaf ngħid hija lotterija fil-verità. Imma s-sorpriża għal punt li tella skwadra vera żgħira, tella ħafna smijiet li ġenwinament nies bdew jaħarsu lew jgħidu li dal-plejer minnu. U jiena dejjem kont induru ngħidulhom għagħti ċans il-logħba tispiċċaw tkunu tafu minnu dal-plejer, speċjalment plejer bħal huwa Pedri. Semmi Clayton ukoll jiġifieri. Da Pedri kombinazzjoni kont qed insegwih fis-Second Division ta' Spanja, meta kienu għadhom Second Division Huesca u kien qiegħed ma' Las Palmas. Kien hemm min qalli supporters tal-Barcellona stess meta ġimgħana għalli da minnu. Qedtulhom dak huwa plejer li purament ħajmur out on loan imma huwa tajjeb għandu l-potenzjal. L-aploba waħda kontra l-Juventus fi-Champions League baqa' starter mal-Barcellona. Issa għas-season li ġej, ifhem biss ma l-iskwadra tal-Olimpjadi, issa dat tifel ma jkunx waqaf sekonda jelab il-futbol. Apparti minn dak qegħdin ngħidu wkoll il-gowler Unai Simon li apparti żball li jagħmel, xorta wera li huwa kapaċi, minn biss mid David De Gea għaż viċin li jieħu number 1 spot. Difensuri bħal Eric Garcia li again reserve fourth choice mal-Manchester City beda jagħmel prestazzjonijiet tajbin. Jordi Alba li anke bħal Sergio Ramos beda juri li minkejja li għandu żmien xorta qiegħed hemmhekk. Gerard Moreno kellu momenti tiegħu, Dani Olmo li kemm ħafna supporters Taljani li faħru għall-logħba, jiġifieri the future is looking very bright at this point ta' Spanja. Again, ħatta bi kbira ħafna lajna fis-semifinals imma m'hemmx tagħmel. It is what it is. Nate, neġi s-salik, nsellimlek u nilqek. Sellimlek live minn Wembley. Għal-program l-intervista. Importanti. Mela, l-Ingilterra, irnexxilhom jisibu triq biex jaslu għall-ewwel finali wara nuqqas ta' 55 sena, iżda minkejja kollox football has not come home. Xorta waħda però nistgħu ngħidu li kien kampjonat Ewropew pożittiv għat 3 miljoni, x'taħseb? Dibeta tikkonsidra l-Ingliżi dejjem kienu t-tim li jew ma jgħaddux għall-Euros jew għall-World Cup, dejjem jaqalaw fil-gruppi, it-tim li dejjem jaqala fil-round of 16, illi f'żewġ major tournaments l-Ingliżi nexxilhom jaxlu semi-final u final. It's an improvement. Again, mat-Taljani it was fl-opinjoni tiegħek l-esperjenza ta' Mancini u l-esperjenza ta' players pal Chiellini u daw kollha għamlu għadil ħaġa. L-Ingliżi għandhom tim li biex mhux għax nżomma l-Ingliżi, ma fl-opinjoni tiegħi li fil-futur għandna nisimgħu ħafna biha għaliex l-Ingliżi dejjem kienu dak it-tim li ma kinux tim. Ġifieri fi żmien Beckham u fi żmien Lampard u fi żmien il-plejers ikbar kollha kellhom plejers kbar ma qatt ma kienu tim. Id-darba bil-kontra hemm ħafna hemm maqda u naħseb li kera kienet li titlifa, ovvjament l-Ingliżi u ma l-Ingliżi kif raw final. Raw kbir, għamilna bħalhom, it's coming home, ħraqnija. But yeah, I mean, this is what it is. L-Italja, I mean, fl-opinjoni tiegħi on paper, player ma player, l-Ingliżi they were a match. Jien naħseb l-esperjenza kienet kollox. U l-esperjenza ta' Southgate, l-esperjenza ta' Mancini, it's all about experience, you know, dik li rajta ġbir il-finali. I mean, ma rabħonnix b'xerba b'xej, għab kif? Il-lotterija tal-penalties li storikament l-Ingilterra ma tantx iġġibilhom ris din id-darba. Eżatt. Reġgħet għamlitha. Fuq Southgate se nitkellem fit-tieni parti tal-programm, biss għax naħseb għandna ħafna fuq ix nitkellmu rigward Gareth Southgate, biss ħansemmi plejer li kellu kampjonat Ewropew pożittiv.
u plejer li inti wkoll familjari miegħu anzi tnejn li nsetgħu ġew tnejn li huma mill-klabb li żomm miegħu inti Manchester United, Harry Maguire u Luke Shaw. X'inhu huma l-kummenti tiegħek rigward l-Ewropej tagħhom? Maguire dejjem miskin naraħ bħala l-scapegoat għax ovvjament li tiraħ ma' Manchester United m'għandux is-saħħa bħal m'għandu mal-Ingliżi, m'għandux il-Stone, m'għandux il-Walker. Għandu l-Shaw dejjem imma fil-United m'hemmx dak li. Mal-Ingilterra ura kemm hu plejer kbir Harry Maguire li fil-fema tiegħi bissu jkunu l-captain mhux Kane. U Luke Shaw wara l-orrur li għadda minnu, injury kera, ovvjament żmien li għadda ma' Mourinho, li wara issa Mourinho ħareġ faħru. Luke Shaw, huwa naħseb dak kien plejer li kieku kellu jagħtu player of the tournament kien ikunu. Luke Shaw. Għaliex ma baqax Luke Shaw, sar Roberto Carlos. Fil-fatt ukoll l-Ingliż. Din hija l-fatt fejn l-Ingliżi narhom ikabruha fejn plejer komuni bħal Luke Shaw saqalulu Roberto Carlos. Ma x'jagħmlu komuni? X'inhu differenti? Komuni fis-sens li Eżin Roberto Carlos kitiblu fuq Twitter u ċabċab. Di isa li l-Ingliżi għandhom din kif taqbad tgħid din il-ħaġa li għax Ingliżi. There's good forsi għax jisimgħu mhux sexy daqs Spanjol kif jismu Pedro whatever. Jgħidu la mhix plejer da, ma x'ismu Luke Shaw. Tajjeb wissa dan it-tant daħlilna wkoll aġġornament minn ġewwa l-Slovakkja l-Spartak Tirnava UEFA Europa Conference League fetħu l-iskor kontra Mosta bl-iskor ta' 1-0 Bidvardzik jiftaħ l-iskor għat-tim Slovak għal daqstant Spartak Tirnava 1 Mosta xejn meta ddew 17 minuta lob. Il-logħba l-oħra bejn la Fiorita Birkirkara għadha bl-iskor ta' xejn waqt il-programm jekk jidħlu xi aġġornament bi 3 logħbiet li involvu 3 timijiet Maltin fil-UEFA Conference League. Ovvjament sejrin ninformawkom bihom. Mela ħallissa niftaħna għad-diskussjoni fuq it-3 membri tal-panel. Waħda minn novitajiet li kellna f'daw il-kampjonati kienet li din id-darba il-kompetizzjoni kienet mifruxa fuq diversi bliet fl-Ewropa flok f'pajjiż wieħed bħalma jiġi s-soltu. Dan sar biex permezz tek il-UEFA tiċċelebra is-60 sena minn mindu bdew daw il-kampjonati Ewropej. Nixtieq nuħu round mill-panel fuq jekk din l-idea ġbitkomx u jekk taħsbux li kienet suċċess jew le fil-fema tagħkom. Jibda Clayton u mbagħad Luka u jalaq Nathan għalkemm min irid jintervjeni in between go ahead. Mela, bażikament jiena le, ma naqbilx. U ma naqbilx ħanajt il-għala. Sa aħna basically kellna 3 logħbiet tal-grupp l minhom 3 l-huma ġor huma. Mbagħad kien hemm lob fejn morna Wembley, morna darba l-Ġermanja u ġejna morna Wembley. Iż-żewġ logħbiet l-oħra. Għall-Ingilterra kienet aktar faċli kienu kollha Wembley l-lob minn barra waħda minnhom kontra l-Ukrajina, bażikament l-aħfef logħba fuq il-karta li lagħbu barra mill-Ingilterra. Però mbagħad għandek pajjiżi oħra li pereżempju l-ewwel lagħbu għall-argument Ruma u mbagħad kellhom imorru 3 ijiem wara, 4 ijiem wara jilagħbu Baku. Jew jilagħbu ir-Russja f'St. Petersburg eżempju u 3 ijiem wara jridu jilagħbu Ġosefija. Ma tagħmilx assolutament sens. Nifhem illi xtaqgħu jagħmlu xi ħaġa ġdida, però speċjalment bil-pandemija għaddejja kif għaddejja, assolutament ma naqbilx. Ma naqbel xejn. Bħalissa jiena kont naqbad issa orajt għaddiet issa għaddiet li kellu jiġri sar, eċetera, eċetera. Imma nieħdu eżempju mis-supporters Finlandiżi. 86 każ ta' coronavirus wara l-ewwel swab test wara li ġew mir-Russja. Kienet xi ħaġa daqsxejn insensata minn ħata Seferin jew Ċeferin, onestament ma kif tajjatlu eżatt, il-President tal-UEFA li għamel ħaġa bħal dik f'pandemija għaddejja bħalissa. Però nerġgħu mmorru fuq futbol biex ma naqbilx fuq Covid u affarijiet oħra, xorta ma naqbilx magħha għar-raġuni illi ċertu pajjiżi kellhom jagħmlu ħafna iktar traveling minn pajjiżi oħrajn. Din saret biex jgħinu l-pajjiżi l-kbar. Bħal ngħidu aħna l-Italja, Spanja u l-Ingilterra li lagħbu ħafna mill-lob tagħhom ġo dar. Mentri pajjiżi oħra bħal jien naf Svizzera xi semmi tim li kien sorpriża xorta ma labx logħba waħdahom. Ma naqbel assolutament xejn. Ġeferin diġà qal li mhux se terġa' ssir, ħaġa uffiċjali li mhux se terġa' ssir u li kollox jimxi kif kien qabel. Ġifieri World Cup jew Euro issir fit-tali pajjiż tibda u tispiċċa ġo dak il-pajjiż.
Mela, jiena ngħid il-verità, di meta ġejt biex noqgħod naħseb fuq, meta ġejt biex nipprova nfehma tfajla, xi saqsitni għalt li daw għal din jilagħbu hekk madwar l-Ewropa kollha. Jiena dor tal-10 ta' pandemija globali, il-UEFA l-iktar ħaġa li l-UEFA jistgħu jagħmlu l-qalwija jien xorta nagħmluha. U bħalma qal Clayton, tipo ma trix tagħmel il-focal point ta' kollox tipo l-COVID, imma kienet il-loġistika nightmare to begin with. Ta' meta ma kienx hawn pandemija, aħseb wara going forward. Issa, is-sentiment nifhimha bħala idea hija idea drammatika ħafna u tajba ħafna, imma loġistikament it's a nightmare u wkoll mill-timijiet bħalma tkellmu Wales kienu l-iktar tim li traveljaw u għalihom it's not fair. Alla volja grant ta' jiġifieri dawn meta jagħmlu traveling kollox first class, jiġifieri mhux qegħdin ngħidu ħajmorru fuq ir-Ryanair jew affarijiet hekk. Imma xorta u għandek dik il-fetik ta' traveling, which is not good at the end of the day, meta inti qed taqsam l-Ewropa biex tmur telab logħba. Issa il-qatt ekonomiku hija dik. Kompetizzjoni, għaliex issir kompetizzjoni jew issir event tal-massa biex nżommu mat-tema tal-COVID bħalissa. Issir biex tista' ġenera flus dik l-ekonomija partikolari tal-host country. Issa xorta qed ikun hemm ħafna pajjiżi li qegħdin jagħmlu joint bids, pereżempju niftakar il-Euro kien hemm Ukraine u Poland u pereżempju Awstrija u Switzerland. Dawk il-pajjiżi sar jaffordjaw jagħmluha kif ukoll pajjiżi kbar. So il-fatt li jkun ġo host nations jew host nation dik hija l-iskop tagħha ekonomika at the end of the day biex tagħmel dil festival tal-futbol hawnhekk. Fis-sitwazzjoni ta' Euro 2020 jew Euro 2021 ngħidilha li trid, nista' nifhem x'ġaraw kollox u hekk, issa daqshekk kapitlu magħluq u għaddiet. I mean, kienet idea far-fetched, żid il-COVID fuq ġiet logistical nightmare u mbagħad jispiċċa jiġri bħalma ġara fil-Final Wembley bażikament li tara ma nafx kemm in-nies jaraw is-seats vojta fis-semifinals u qalu effett biex ma nkun niċċensura lil nifsi ħammorru u ħanoħdu dawk il-postijiet vojta. I mean, Nate jista' jikkonferma aktar u aktar u għaxu ra affarijiet li kienu qegħdin jiġru ġew hemm. Jien ma mortx, Le, inti ma mortx, imma rajtek bir-rankatura tuħadha minn San Ġiljan biex tipprova tidħol Wembley. La, jien li nista' jgħid fuq di tal-tournament kif kien, ovvjament ma kienx idea ta' Xeferin, ovvjament kienet idea ta' Platini u ovvjament, eżatt, biex Antonello jgħid eżatt tal-fejn, ovvjament dik kienet idea li ma ġraċ il-biera u anke kellha ssir is-sena l-oħra, jibda biex. Il-pjanijiet probabli dew isiru ma nafx kemm, 4-8 snin qabel, ġifieri il-pjan żgur ma kienx hemm il-COVID fil-daws, ħadd ma kellu idea x'kien ħajġri. Jiena ovvjament bħala supporter li noqgħod id-dar nara l-logħba li fejn jkunu ma tagħmellix differenza. Tagħmel differenza imma għal dak il-pajjiż, għal dawk il-pajjiżi li jmorru ovvjament u traveling u hekk, imma bħala spettatur ta' xi ħaġa bħal din. Honestly ma tagħmellix differenza fejn issiru ma ssirx. Jiena rajta bħala turnamenti ieħor bħala spettatur ma tagħmelx differenza, tagħmel differenza l-timijiet u kien hemm l-Ingliżi u l-Taljani u ever li kienu qegħdin home ovvjament naħseb tgħinhom di imma again, ma nafx bħala logistically ma llum il-ġurnata l-futbol sar jaħdem għat-television. Jiġifieri I mean bħala produzzjoni tistax tgħid li ma kienx xi ħaġa kbira anki l-intro tal-da u l-closing. Jienu affarijiet li qatt ma rajnihom qabel f'ċaġa tal-Euro. Però biex ma nagħmlux kollox fuq nota negattiva għax l-Italjana kollha tajnija naqa' bis-sied il-kunċett. Jien l-unika punt fejn vera ħadd pjaċir dawk is-supporters tal-Ingliżi li marru jaraw l-Ingliżi f'Ruma. U kemm għal dawk is-supporters Taljani Maltin, għax dejjem Maltin qed ngħid, li marru nexxirlhom jaraw is-semifinal Wembley. Għax nista' nifhem kienet opportunità unika ħafna li fej jistgħu jmorru jaraw in-nazzjonal ġo sitwazzjoni tal-Euro kieku l-Euro ma kienx daqshekk mifruxa iktar u iktar fi żmien il-COVID nas ma kienx jkollhom dik l-opportunità. So at least is-supporters tal-futbol Maltin kemm tal-Ingliż u kemm tat-Taljani gawdu minnha. Ħadu esperjenza unika. U mhux biex insemmu l-COVID imma l-Ingliżi dom kemm ħabru li minn dil-ġimgħa kien hemm xi 9 miljun li ġew positive wara l-finali, ġifieri.
Għalhekk semmejda jenu, logistically is a nightmare. Għalu, they're not gonna do it again, it's never going to happen. Again, mux il-wefa t-sajja, il-wefa ta' Platini li għamlet di, u għamlet naqqaffariet kagati dik Platini għamel ħafna frejjeċ li jek nibdaw fuqom naħseb mux ntawlu s-sijamma. L-ewel wieħed huwa l-FFP u niqfu hemm. Dak kemm isemmu dak biss, l-ikbar froġa FFP u niqfu hemm. M'għandix għalfejn nidħol fid-dettal fuqha. Lawdent, fimtek mill-ewwel Clayton. Fuq dik imma se jkun iktar okkażjonijiet biex nitkellmu. Mela l-ewwel parti tal-programm ta' hawnhekk ibqgħu magħna li xwara dan il-blok ta' riklami id-diskussjoni tkompli. Għanna ħafna reklami. Kemm għadna l-ura? X'inhu? Kemm għadha l-ura ostra fuq Facebook taf li għadu qed jitkellem ngħid hawnhekk. Wisdom tal-fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' żgurija. Jiena bdew ir-reklami. X'inhu? Lily's Health and Beauty għall-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal iżjed informazzjoni. Merħba lura t-tieni parti tal-programm l-intervista l-produzzjoni ta' diskussjoni li Antonello Sports Blog tella kull nar ta' ħamis fuq temi sportivi u tajjeb ngħidilkom illi Gżira United għadhom kemm ġabu draw kontra Sant Julia għal daqstant l-iskor f'din il-logħba huwa ta' Gżira United 1 Sant Julia 52 minuta logħba li qed tintlab fil-Ground ta' Ċentinarju ġewwa Taqali mill-UEFA Conference League iż-żewġ logħbiet l-oħra li jinvolvu t-timijiet Maltin bħalissa jaraw drota xejn b'xejn bejn la Fiorita u Birkirkara u Spartak Tirnava li qegħdin f'skor ta' 1-0 kontra Mosta. Fakrukom qegħdin niddiskutu il-programm UEFA Euro 2020 flimkien miegħi Antonello Bela u mal-mistednin li għandna li huma Clayton Zammit, Luca Lorenzo u Nathan Darmanin. Inħafakakom ukoll li min joġbu forsi tfa' xi domanda lil-panel tagħna għandu iċ-ċans jagħmel dan u aħna ovvjament nkunu nistgħu nitfgħu d-domandi lill-panel u fil-fatt għandna komment mingħand Mark Xkembri fejn qed jitlob l-opinjoni tal-panel fuq Franza u dak li nkwiet li spiċċaw bih meta kienu fost il-favoriti għal-rebħa. Clayton, naf li Franza huma rivali tat-Taljani għal daqstant se nħalli fidejk jiena. Mela, iva, jiena għalija Franza kienu diżappunt enormi. Naħseb li l-ikbar diżappunt fil-fatt ta' dan UEFA Euro 2020 kienu huma. Jiena kont ċert li huma favoriti, kont ċert li Italjani jekk se naslu konna se niġu magħhom konna se nieqfu il-UEFA Euro 2020 tagħna kienet se tieqaf proprju kontrihom. Meta tara players bħal Pogba, bħal Kanté, bħal Mbappé, bħal Griezmann, bħal Detonka Benzema, bħal Hugo Lloris, insomma tibda qastieqaf. Però hemm ukoll żbalji kbar ta' coach li għandu rasu jibsa aktar miż-żonqor. ċoħe Didier Deschamps. Li kif tista, bil-rispet kollu, sa mux għax jilab mal-Milan, ma kif tista tħallil Teo Hernandez barra mit-tim biex jittella Luka Dinje? Waħda, kif tista tħalli plejer bħal Upa Meccano li għadu kif inxtara b'somma rekord mand il-Bayern Munich tħallih barra mit-tim, titlef il-Lajmerik Laport li għalk soħat tijaw ħaduħ Spanja u Spanja nexilhom jgħaddu mill-kwarti tal-finali fl-istess ġurnata l-inqala fija Franza min jafx il-peċir Ajmerik, sawa? Minar ma semmi players oħrajn, xem ħafna u ħafna players. Bħal ngħidu aħna Eduardo Camavinga illi għadu żgħir u 100% li jista' jtik ħafna u ħafna iktar għajnuna fit-tim il-qudiem. U anki issa, jien nemmen illi d-disappunt ta' Franza
għandu isem ikun jom li huwa Didier Deschamps. U Kylian Mbappé. Kylian Mbappé huwa plejer li ovvjament issa kulħadd qed jara r-rivalità ta' bejn Mbappé u Holland ġejja rivalità ġdida ta' bejn Messi u Ronaldo qed tissir f'dawn it-tnejn u sissa Mbappé qabel din il-Euro kont nemmen li iva huwa Messi u Ronaldo ġdid. Wara din il-Euro niżel ħafna l-isfel għax kellu Euro diżastruża. Fil-fataqqas biskurja gol. Skużi? Fil-fataqqas biskurja gol. Eżatt, u il-penalti deċisiv għalliħu. Ekku. Ġifri dan inqalaw sempliċement ħabba fih. L-uniku gol li skurja ħasrulu. U għamel assist fl-istess logħba ħasrulu wkoll, imma ma joġġ. Issa kienx jew le ma ntux. Kien gol kbir ukoll, tgħid. Ejva. U kien gol. Ħafna. Kien gol. Ħafna. Kien vera gowi biex jakka jien niddilu u t-tunel kollha konna nagħmluh, imma insomma, il-fattu li ma mhix gol. Ġirina nemmen li Didier Deschamps u Kylian Mbappé huma żewġ ismijiet tal-falliment Franċiż. Nejt, innu kam nafxek rridu xizidu xaħġa fil-qosor. Rigward Franza, Eżatt. rigward xinu mistoqsi. Fimni Franza ovvjament kien ħafna paroli fuq Franza, x'Franza ħajirpuha u Franza ovvjament inti minn Madrid tibsa minn tim Franċiża tara l-plejers għandhom Franza Pogba, Mbappé, Varane, tgħid Marelli x'inhu ġej. Ma urew li jismani, kull tim kaxxa magħluqa dal-lig, m'hemmx xi ħadd li jisma' kunċert la terba'. Skemm konna ċert l-Ingliżi ma kien ċert ħadd naħseb jien. Luka? Jina naf li rajt miljun post fuq social media kulħadd jgħid li the strength and depth li għandhom Franza hija tal-biża li kapaċi jħorġu naħseb b'sitt timijiet u jerbħu għad il-Euro. Ma fil-vera sens tal-kelma, it's not about the names, hija it-team. Dik dejjem. Jien niftakar fil-bidu tat-turnament qed it-Taljani m'għandhomx ċans ġast tar-raġun, jekk għandhom ċans it-Taljani għax it-timijiet l-oħrajn huma niżlu livell milli huma telgħu. Imma t-Taljani jekk m'għamlu xejn urew li fil-vera sens tal-kelma l-unità hija kollox. U anki l-Ingliżi at the end of the day għax fil-fatt jiena personalment xtaqt li l-Ingliżi joħduha ġast biex ikollhom frott mill-proġett li qegħdin jagħmlu ta' St. George's Park. Li ovvjament tagħmlu minn kollox biex jiġbru il-nazzjonali jisu club site. Ħaġa li kemm il-darba provaw jagħmlu nazzjonijiet oħrajn, imma kif għamlu għall-Ingliżi vera toġobni jiena u xtaqt li għall-inqas joħdu frott ta' dak il-proġett li kienu għamlu. Jiġifieri to conclude li qed nipprova ngħid hija diet, again, it's not about the names. Jekk dawk in-names ma jmorrux flimkien u jiġġieldu għal għan wieħed, ma tagħmel xejn fil-futbol. Mela, semmejna il-diġa diversi spunti fuq timijiet maquda u mhux timijiet maquda, biss qabel xejn nixtieq li ntella naqra din il-grafika fejn fiha ser naraw l-għażliet tal-UEFA għall-aħjar 11 ta' din il-kompetizzjoni illi huma appuntu dawn. Gianluigi Donnarumma bejn il-lasti kif qegħdin taraw, Kyle Walker, Leonardo Bonucci, Harry Maguire u Leonardo Spinazzola, l-erba' defensuri, Pierre-Emile Højbjerg, id-Danis, Jorginho u Pedri f'nofs il-ground bl-attak ikun kompost minn Federico Chiesa, Raheem Sterling u Romelu Lukaku. Mela nixtieq nieħu round minant il-panel fuq jekk taqblux jew le ma dina l-għażla. Ħanibda b'Luka. U nagħlaq b'Nejtin issa il-Klejtin se ngħidilkom ukoll għalfejn se nħalla ħall-aħħar. Mela, ifhem bħala l-ewwel nett qed inħossni xokk li Roberto Carlos mhux qiegħed hemmhekk, jiġifieri dik qafsa tal-qalb kbira ta' jiġifieri. Ma ifhem. Ma tantx hemmx tikkomplejnja biha dik il-lajna, pa' jmin Spinazzola naqal kontrajt minnu qabel ma weġġa sfortunatament. Tista' tgħid li kien parti integrali ħafna mill-progression tat-Taljani sa dak il-punt li kien weġġa. Pedri m'għandix għalfejn nitkellem iktar fuq u ngħid il-verità x'ifhem. Ora kemm hu plejer tajjeb, ora kemm potenzjalment kapaċi jkun plejer kbir għax at the end of the day ftakar li da għandu nqas minn 20 sena, I mean,
As niprofa nemmen jew niprofa naħseb x'kont qed nagħmel ta' tiegħu li qed jagħmel issa. Jmien Antonello tiftakarni mal-birku qas ħafna tiballun, jiġifieri probabbli dak kien il-level tiegħi dak iż-żmien. Players oħrajn ifhem l-attakkanti tantx hemm fejn tmur ifhem l-Ingliżi waslu sal-final bis-saħħa wkoll ta' Raheem Sterling, opinjoni tiegħi, player li within the leagues jkun qed jaqla ħafna kritika mbagħad meta jiġi għal dawn it-tournaments. He shines mainly għax ovvjament għandu l-ikbar don tiegħu li hija l-pace. Sfortunatament finishing ma tantx qiegħed hemmhekk. Lukaku jisni ma tantx naqbel jew lessa forsi għax il-Belġium ma marrux għal dawk l-stages, il-latter stages tal-kompetizzjoni. Jiena forsi kont impoġġi l-Kane iktar mill-Lukaku. U koll, alla volli jatweġġan ħafna biex nejda, seta jkun Ronaldo koll il-ponta. Għax fil-gruppi, fil-lob li insertajt rajt tal-Portugal jena, xie kolli nammetti ma marajċ il-lobbit kolla, kellu l-potenzjal li jkun il-ponta u koll. Imma then again, in-nies minn għazlu l-aqwa line-up tal-tournament, nasib huma nies iktar kwalifikati minni u minna, ġifiri minn jien biex immerjom, tifhem? Ma dik l-opinjoni fuqha. Mela, qabel ma ndaħħal lil-Nathan, aġġornament oħra minn ġewwa l-Slovakkja, Spartak Trnava jskurjaw it-tieni gowl kontra Mostar. Din id-darba ikun Yusuf illi ipoġġi wkoll l-Slovakki fil-vantaġġ globali ta' 4-3 f'dan il-konfront. Nathan, il-kummenti tiegħek fuq top 11. Jien ovvjament Lukaku tajer l-barra. Bħala supporter tal-United naħseb hemm ħafna bħali li ma jifilħux jaraw il-Lukaku. Ma naħsibx li kont impoġġi il-Kane, ma x'bdan ċamel. I mean fil-final, kont nikkonsidra l-final. Naħseb naqbel ma' Luka, naħseb li kont impoġġi Ronaldo. U ovvjament, nafx kif Roberto Carlos mhux jgħid fil-lista, but anyway. Fil-ferma tiegħi naħseb sakemm kellu l-inġeri Spinazzola kellu Euro impeccabli. Hemm Maguire ukoll jiġifieri għall-inqas il-United għandhom wieħed hemmhekk. Le bħala United qegħdin tajjeb jisna. Insomma wieħed għax ngħid. Insomma, ħalli naqra l-kelma issa qed naraħ qed jitħaq hawnhekk lill-coach tagħna, il-Clayton. Għadettu tużer li nixtieq nitfa' wkoll. Jiena niftakar, ma nafx hekk Clayton mhux tkun problema li nsemmija, meta kien ikun hemm dal-ħafna tournaments tal-5-a-side u kulħadd kien jiġġieled biex ikollu l-Clayton coach għaliex kien il-garanzija illi it-tim immexxi minn Clayton jista' jasal. Mela coach, x'taħseb? Stenna. Ħankun il-coach bħal-Mancini. Ħanagħmilek nejek bħalu. Mancini ħanitkellmu dal-waqt. Mela, ara jena basically naqbel ma' 10 minn dan il-11, ġifieri Donnarumma bħala gowler nemmen li kien l-aqwa. Kien l-aqwa raġuni li dawk iż-żewġ lobiet ma' Spanja u ma' l-Ingilterra rbaħna bil-penalties. Għax kieku jina li Jan Sommer kellu Euro kbir. Sawa? Fuq wara id-difiża ma nbiddel xejn. Jan Sommer tal-Iżvizzera għamel Euro, skużi. Jan Sommer huwa tal-Iżvizzera l-benefiċċju ta' minn. Eżatt, Jan Sommer huwa tal-Iżvizzera goalkeeper tal-Borussia Mönchengladbach ukoll. Fuq wara l-erba' difensuri qegħdin ngħidu ġifieri Kyle Walker li jina lija, Kyle Walker huwa the best of the best tal-Ingilterra. Jina lija l-aqwa player Ingliż li kien f'dan il-Euro kien propju Kyle Walker. Anki fil-final lob inkredibbli minn right back tara ħilab ċentrali u jilab ma taqbżu b'xejn literalment. Għamel żewġ frejjeċ ġifieri. Ma fimna, minn ma jagħmilx frejjeċ. Imma kien tajjeb ta' veru, personalment oġobni ħafna. Maguire ukoll, sajna Maguire nammetti illi Maguire mhux dak il-player li dejjem ngħid dejjem għad tipo dan joqsu xi ħaġa. Kif kienet jitkellem Nathan mal-United qatt ma wera l-potenzjal li wera f'dan il-Euro. Id-difensur ċentrali li ieħor li huwa Bonucci, hawnhekk ma naqbilx għasina li Chiellini kellu jkun flok Bonucci. Fil-final biss Bonucci kien aħjar minn Chiellini. Fil-lobit l-oħra Chiellini kien aħjar. Jien nista' nitkellem li ma tlifx minuta mill-lob tal-Italja, Chiellini kellu Euro inkredibbli. Żball wieħed għamel fil-final meta ħrab Lusaka.
Ovvjament il-paroli għadu għaddej sissa, suppost kellu jitkeċċa xi ħaġa li awtomatikament hija safra titkeċċa biss jekk tkun azzjoni ċara ta' goħa nerġa' nagħmilha ċara għal min għadu Ma jinsisti. kien il-moment li kieku ħarab, Iva, ma tistax titkeċċa. kieku ħarab ma kien ħadd tilħu. Għandu ċertu esperjenza dak jagħmilek professional foul apposta. Biex insibu silver lining tal-argument bejnietkom għax nafnu fuq dat tekel ħat ispiċċaw ta' għalaw naqa paroli, imma ħaġa waħda biss nikkonfermaw il-flokkiet ta' Nike durable għax biex ma nqatalux il-flok. Osservazzjoni tajba, Luka. Min jgħid daw olina l-xej, men, orjom dak it-tek. Għandek raġun. Nerġgħu nkomplu fuq li kontet ngħid tal-ewwel 11. Sorry, tal-ewwel 11. Spinazzola xorta kien ħaqqu jidħol fiha. Spinazzola qabel l-injury kif kienet jgħid Antonello, mhux kien plejer strumentali, ma kien l-aqwa plejer tal-Italja bla dubju. Wara l-injury ovvjament kellu jingħata ħati olina li kien Chiesa. F'nofs il-ground ma nbiddej xejn. Pedri diġà tkellimt fuq rajtu Mana biss, nammetti, però kellu Euro ta' veru Mana kien perfett mill-bidu sal-aħħar u fakkarni Lukas kont insejtu Dani Olmo ukoll għamel logħba kbira kontrina. Jorginho ukoll kien kredibbli Jorginho l-kalma għandu li għaġe kollu ballon saħ, m'għandekx dik il-biżar ħajtilfu. Taf li b'xi mod jowru l-ballon ħasa fil-final baqa' jilgħab imweġġa. U plus li dan mhuwiex Taljan, mhuwiex Taljan propju huwa Brażiljan u jilgħab daqshekk għall-qalb man-nazzjonal Taljan bil-forsi tfaħru trid. Il-midfielder ieħor. Skużi? ċekka xindunaw li karta falsa jħasra jiftħu appell. Ejwa, petizzjoni oħra jgħamlu. Jiendi tal-petizzjoni ma fimtix evoldi bla sens, either way. U le, ma dika fimni dibdiet l-ewwel darba kienet ilha dibdiet. U baqgħu sejrin biha kull logħba. Eżatt. Il-midfielder ieħor Højbjerg, onestament jiena l-logħba Danimarka ma segwejx. Ġi ma stax nitkellem fuq, però ħabib tiegħi jżomm mal-Ingliżi għalli għamel logħba kbira kontrina u anki mdorri raħila fil-klabb ukoll għal huwa plejer strumentali ħafna kemm qed nitkellmu fuq Euro. Fuq quddiem Chiesa u Sterling bla dubju Lukaku mhux għax tal-Inter Armilem. Xejn irid inkun naf x'għamel Lukaku f'dal-Euro, bir-rispett kollu skur jagħtef fl-ewwel logħba ma' Russja, skur jagħt tliet gols da. X'għamel iktar? Jiena lija jew Ronaldo jew bir-rispett kollu l-iżjed plejer underrated lat ma jsemmi Patrick Schick. Fil-fatt kont se nsemmihulek jiena. Però jekk ninnotaw kollox, għax tittaħseb kollox, Ronaldo ħada top scorer minħabba dak klassi żejjed li kellu li ma mexxik. U Schick ħada best goal of the tournament biex kollha jkunu ħadu xi ħaġa toqgħod taħseb tit fuqha. Bissi xorta jiena nemmen li bħala number 9 striker kellu jkun hemm Patrick Schick. Naqbel 100%. Player ieħor li disappunt li ma kienx fl-aqwa 11 minn number 2 tal-Italja, De Lorenzo. Di Lorenzo. Però mhux ħajħu post Kyle Walker żgur. Dak ħaqqu jkun hemmhekk on his name alone, De Lorenzo. Fil-final hemm kien, le, fil-final hemm kien. Eżatt. Żgur, kien tajjeb. Jiena nixtieq nsemmi plejer illi għalkemm ma kienx fl-starting 11 fl-aqwa 11 ta' Euro 2020, jiena nħoss li għandu jkollu mention anki għal mod kif irnexxielu tista' tgħid kważi waħdu jieħħendilja dak id-drama u l-ansjetà, eċetera, li nqala meta Christian Eriksen kellu dak il-problema kontra fil-logħba Danimarka-Finlandja qed nara l-Clayton jitbissem qed nirreferi Simon Kjær. Il-kbir. Ħansa sik domanda sa Clayton, ħanaqbes tikka żejra fuq il-klabb li żommi jew inti li huwa l-Milan. Taħseb li wara dan il-ħafna ħansejħu l-ġit li jagħmel waqt kien qed jħossib il-sieħbu, kien qed jħossib il-familjari, il-plejers, taħseb li għandu jieħu l-faxxa ta' kaptan? Le. Il-faxxa tal-kaptan ma orrajt li jagħmel ħaqqu jagħmlu li naf boost moment jagħmlu li rridu Danimarka. Però l-ewwel naf ma millix mal-Milan. Speċi m'għandux għalfejn jieħu l-faxxa ta' kaptan ta' klabb meta li jagħmel għamlu mal-nazzjonal. Nerġa' ngħid minix tgħid li jagħmel xi ħaġa anzi jiena ħassejt ignorat li ta' li jagħmel dak kollu. Nemmen li għandhom iċeddulu l-kuntratt. Mhux għalhekk imma x'sissa kien strumentali f'dis sena u nofs li ilu magħna.
Però le, mhux li għandu jingħata l-faxxa tal-kapten. Jiena l-faxxa tal-kapten għalija għandha tingħata l-tnejn min-nies. Jew Calabria li għadu kif ġeddet il-kontrattu qal li lest jagħmel ħajtu kollha mal-Milan u jibqa' bl-istess paga għandu, ġeddewlu l-ollewlu l-paga l-Milan għax riedu. Għax hu mar mingħajr avukat, mingħajr aġenti għallhom jien ġejta biex niffirma, tuni l-kontratt kan niffirma. X'in irid nibqa'? Dak ħaqqu l-faxxa u dejjem jekk iġeddet il-kontratt il-Presidente Frank Kessie. Għax kieku ma kienx hu s-sena l-oħra ma wasalniex fiex wasalna fiċ-Champions League dis-sena. Ġie semmejtlek tnejn li ma tagħmilx differenza minnhom ieħodha u x'wed jew ieħor. Jekk iġeddet Kessie ma tagħmilx differenza, jekk ma jġedditx inti għal il-Calabria minnu fih. Kier ħaqqu kull ġieħa li għamel, però mhux lieħu l-faxxa tal-kapten. Għalija. Tajjeb wisq, mela, imma lura l-Euro 2020. Luka, ħalli naqbdu fuq tema kemm xejn kontroversjali din id-darba. L-għażliet tal-coach Spanjol Luis Enrique li mara l-kampjonati Ewropej mingħajr ma tella ebda plejer ta' Real Madrid. Kemm kont sorpriż minn din id-deċiżjoni? U l-lin mill-fatt li inti partitarju ta' Barcellona bil-ċwaħħa. Le, fem, jiena ngħid il-verità meta rajta kont għal-bidu xokt għal-raġuni li imqarkot nipretendi li Sergio Ramos kien ħajkun hemmhekk. Għax rajt apparti r-rivalità ta' bejn Barcelona u Real Madrid, jiena Sergio Ramos huwa plejer li joġobni. L-unika plejer naħseb li kieku kelli naqla minn skwadra ta' Real u ngħid jilgħab mal-Barcelona dak naċċettaħ. Imma il-fatt hija li l-plejer għandu kellu injuries li kellu bżonn il-ħin biex jirrekupra minnhom. Nasa apparti minn hekk fl-aħħar mill-aħħar fis-season ma tantx lagħab. Di ħafna nies fuq ibdew jiġu li kemm supporters li segwu timijiet Ingliżi u Taljani. U jgħidu li dak kif ma tellax ir-Ramos dan għandu aġenda għandu jekk ma tarawx il-Lig Spanjola u ma tafux li dal-plejer mhux qed jilgħab. Mhux qed jilgħab għar-raġuni, tipo jekk hu mweġġa, forsi out of form, I don't know, imma jekk plejer mhux qed jilgħab ma jistax jitellaw. Issa then again, kieku Ramos kien jgħid mal-iskwadra forsi kien jkun hemm dik inqa' esperjenza sal-punt li kien would have gotten over the line kontra Taljani għalla volja at the end of the day penalties, lotterija. Imma min seta' jtella mir-Real Madrid? Tifhem? Assenzio, Mweġġa, Isco, ma jilgħabx. Asnaf minn naqbad inżemmi. Lucas Vazquez ukoll weġġa wkoll. Lucas Vazquez imweġġa, Nacho imweġġa. To a certain extent, anke players tal-Barcellona komparat ma' seasons. Qabel, kull ma kien hemm 3 players. Imma dan again, anke meta ġew jilagħbu l-qualifier hawn Malta, kull ma kienu 3 players tal-Barcellona. Jiġifieri bħalissa it-tim Spanjol ħadd jaġirna Roma x'kellek ħafna players minn clubs differenti bħalma kienu l-Ingliżi. Għax l-Ingliżi li jkollok player fin-nofs jilgħab ma' Leeds għadhom kemm jitilgħu. Incredibbli, għandek plejer ieħor, id-darling tat-tim jilgħab mal-Aston Villa. Dawk huma l-affarijiet jekk inti vera tħobb il-futbol tew pjaċir tara dik l-unità. Jiena ngħid li l-isbaħ mumenti li rajt f'ħajti tal-futbol kien dawk it-timijiet Spanjoli magħmulin minn maġġoranza Barcellona u plejers tar Real Madrid. Imma dan it-tim vera grad bih, I mean vera kburi bih, għar-raġuni li għandek attakkant. Alright, tal-attakkant li jilgħab mal-Juve dak ħadd ma jrid jitkellem fuq, alright, imma għandek attakkant ieħor jilgħab mal-Villarreal, ieħor jilgħab mal-Real Sociedad, ieħor mal-Leipzig. Players jilgħabu qed mal-Barcellona għandu 18, ieħor Barcellona veteran, ieħor jilgħab mal-Atletico Madrid. Dik kienet hekk, ħaġa sabiħa. Speċjalment il-players tal-Villarreal at the end of the day ħaqhom li kien ikollhom posthom u għax ħadu l-Europa League kontra l-United, ma nafx jekk ma tiftakrux. Mela ngħid ħalli nitkellmu ftit fuq il-coach Gareth Southgate. Minn mindu ħatmun, it-3 iljuni waslu fis-semifinali tat-Tazza tad-Dinja tal-2018, spiċċaw finalisti tal-Lifa fil-UEFA Nations League 2018 u fil-kampjonati Ewropej li għadhom kemm intemmu. X'taħseb li jonqos lil Southgate u lit-tim nazzjonali Ingliż biex sa fl-aħħar ikunu jistgħu jollu dik it-tazza li ssira nieqsa 55 sena? Illa ma ngħid li min jgħid li Southgate mhuwiex the one, ma jafx qed jgħid għaliex
Alla ħares ma ġarax li ġara b'Sem Allardyce u ma bidil Southgate, għax mindu beda Southgate fil-fema tiegħi, għax mhux Southgate biss ta' l-FA kollha jisom bidlu l-mentalità tat-tim u kif għandhom jimxu l-affarijiet. U mellux ukoll bdejt nara video fuq il-pjan li għandhom b'Southgate u bit-tim Ingliż li isma' dis-sena kellha tkun sa semi-final u t-tir il-kbir kienu għalli fil-World Cup jimxu javvanzaw iktar mis-semi-final. Iġveri, we're ahead of schedule. Billi wasalna fil-final naħseb tal-Euro. Anyway, jokes apart, naħseb Southgate kull ma jrid iktar esperjenza. Biex da Southgate qatt ma kien coach ma timijiet oħra, ġas dejjem mhux se jisballa, jew. Jidir li jagħmel parentesi żgħira mal-Middlesbrough. Ej, ma għandux esperjenza da' skem għandu Mancini, għatu bot tal-kelma. Tifimni ma rebaħx leaks, ma għamel xej. Għasib xaħat, fimni l-esperienza b'da li ġara f'dil-axħar Euro joħoda Southgate. Naħseb Southgate kondu bżon iktar esperienza fil-lobit bħal daw. Ovvjament, heartbreak experience għandu kemerit, wara fil-penalty u tlifna penalty shootout fil-final, so. Bess, nejt, naħseb ikun kanu fuq il-finali saru wis zbalji minnaħa ta' Southgate. Ma tistax tmur għal-finali u tiddefendi wara 3 minuti anki tagħmel ċertu bidliet, iddaħħal plejer bir-rispett kollu bħal Bukayo Saka li fil-fema tiegħi meta kien hemm plejers bħal Sancho u Rashford islaw daħlu. Ma istess aħna nisa kiedu vera, ma tittara, dan m'intix qed tilab FIFA fuq il-PlayStation. Da m'intix iddaħħal Sancho li għandu rate card 85. Tittara wan Sancho fil-bidu tal-tournament ma bidix jilab, ovvjament għax kien hemm ħafna għajdut fuq u ser mal-United, da mentalment tqis dik ukoll, ġifieri da għal xi raġuni ma jafx x'inhi. Sancho ma labx daqslim kellu jilab. Rashford issa nafu x'inhi raġuni għax kien injured. Rashford issa ħerġ jilab f'Ottubru mal-United. Ġifieri da kellu injury fi spaltu. Ġifieri again, on paper tgħid Sancho da ma il-coach ikun mat-tim, il-coach ikun qed jara x'inhu jiġri, hemm kwajt li kieku seta' jilab iktar il-Sancho milli jilab il-Sancho, jilab pereżempju l-Foden iktar milli jilab il-Saka, kien jagħmilha. Imma ma nafx. Tkun hemm, tkun magħhom biex tifhem. Klejtin, l-għonet għandi domanda oħra għalik. Biss li għax taħseb li kienet il-problema fl-attak Taljan. Forsi tista' twiġiba fil-qosor. Għax tajb ngħidu li l-Italja rebħed il-kompetizzjoni ironikament mingħajr ma kellha number 9 bħalma kien Vieri, Inzaghi. Żgur. Il-number 9 tagħna kien immobile, il-vera sens tal-kelma kien immobile għax ma ċaqalax. Però milli kont qed nara milux minn ġurnalist Taljan illum ġurnata niftakar minn kien jew YouTuber għax inġert. Li beda jgħid dan u għandu ħafna raġun beda jgħid li mal-Lazio, skużi, attakant bħal immobile, jgħat hemm biex jaqbad bil-kontrattak jiġri u jieħu l-ballon. Fil-fatt it-Taljan ippruvaw jagħmlu kemm il-darba di minn Bonucci jew minn Jorginho itellaw il-ballu li immobile bil-ġiri. U hija xi ħaġa li ma tantx jilagħbu biha t-Taljani, fil-fatt immobile kellu qisu jadatta l-logħba għalhekk u ma rnexxilux. Jiġifieri għalija fuq quddiem it-Taljani għandna problema kbira. Kenna plejer li Mancini ddeċida li ma jtellax, xorta l-lum il-ġurnata la volja rbaħna li Euro xorta ngħid l-isbalja, jew Moise Kean, jew Moise Kean għedlu kif trid. Jien nemmen li dak huwa l-futur bħalissa tal-attakkanti mal-PSG għamel season tajjeb ħafna, orrajt forsi daqsxejn kiesaf. Fil-fatt qed huwa magħruf bħala Balotelli t-tieni. Però jekk qiegħed on top, itfgħu hemm. Għax kemm Immobile speċjalment Belotti, li m'għandux għalfejn semmih. Għax kien qiegħed hemm letteralment biex jaqqat is-26 plejer u għax ma kienx hemm alternattiva ma kenniex fuq quddiem. Ġideka nemmen li kienet il-problema tagħna. L-striker pur. Mill-problema preżunta tal-Italja għal dak li fil-fema tiegħi kien il-waħda mir-raġunijiet għalfejn l-Italja rebħet UEFA Euro 2020 biex ukoll nagħlqu l-programm. Roberto Mancini illi ġabar l-Italja mill-qiegħ ta' nuqqas ta' kwalifikazzjoni għat-tazza tad-dinja
u poġġa lill-Italja fil-quċċata tal-Ewropa. Klejtin forsi xi ftit kummenti dwar il-merti li għandu Mancini f'din ir-rebħa storika. Mela, l-ewwel nett, 34 logħba mingħajr telfa. Logħba biss il-bot mir-rekord li għamlu Spanja u l-Brażil ta' 35 logħba mingħajr telfa li din ħad intlab kontra l-Bulgarija. Jekk dik il-logħba ma nidilfuhiex, 3 tim wara għandna l-logħba ma' Svizzera, jekk ma nidilfux dik il-logħba niġu l-aktar tim fid-dinja li ilu ma jitlef logħba. ċewe 36 logħba. Roberto Mancini fit-tmun tal-Italja mill-ewwel sal-logħba tissa. U għatanna ċans li nirbħu in-Nations League għax qegħdin fil-Final Four. Mela, Roberto Mancini x'għamel? Roberto Mancini qabad tim letteralment spiċċut, tim letteralment li ma kellu saħħa ta' xejn, tim illi kien moralment hemm misfel, qabdu minn hemmhekk, qabad ċertu players li diġà kellhom l-esperjenza, għandna jgħidu aħna Bonucci, Chiellini, Acerbi, dok li niftakar bħalissa li għandhom over 30 forsi Immobile stess. Ħallihom hemmhekk u magħhom żied daw il-players iż-żgħar bħal ngħidu aħna Jorginho li għalkemm mhuwiex żgħir, però ma tantx kien ilu jilgħab fin-nazzjonal taħt Ventura għax ma nafx kienet jistenna dak il-paħaħħu ta' coach, ngħidlu hekk, flok ngħid xi ħaġa oħra biex jitella lil Jorginho. Verratti illi tella u ġab ftiegħu Mancini għax Verratti qatt ma lab il-logħba mal-Italja laf dan il-Euro u li lab taħt Mancini. Players bħal Locatelli li żgur ħadd ma ħaseb li huwa player. Jilla l-wet kont immaqdru, jilla l-wet li fraħ meta neħħajnieh il-Milan, illum il-ġurnata kelli nibilgħu. Pessina. Suppost imbarazz ta' player da, issa qabad jilgħab minn Jannar mal-Atalanta. Bum, tafgħu mal-Italja. Weġġa Sensi ġi Pessina. Players oħrajn bħal ngħidu aħna Insigne kien jitlanka ma' Ventura, però Insigne Mancini kompli responsabilizzat. Federico Chiesa, semmi ismu biss qed jilgħab lob indemonjat, Leonardo Spinazzola li kellu season kbir ma' Roma u kompla dej mal-Italja. Di Lorenzo, l-istess Di Lorenzo minn kien Di Lorenzo. Kien jilgħab ma' l-Empoli, da waqgħu l-Empoli. Ħaduh in-Napoli minn għand l-Empoli, bħalma aħna ħadna lil-Bennacer. Law f'imbarazz ħadtu minn tim waħ. Spiċċa European Champion u liħor Champion Afrikan. Daw it-tnejn ma kienu ma' l-Empoli. Bennacer u Di Lorenzo. Li Mancini ddeċida li jtella lil Di Lorenzo. Mux Luka Lorenzo, Di Lorenzo, importanti, namlu ċara dik. Mancini dak l-għamel, Mancini qabata għat it-tim u titqis li l-Italja konna mingħajr Nicolò Zaniolo, Lorenzo Pellegrini u Stefano Sensi. Plus il-players l-oħrajn li ddeċida li ma jtellax. Meta ka ddeċida li ma jtellax. Ġina nemmen li ġej żmien sabiħa l-Italja, però l-istess anzi aħjar l-Ingilterra jina nemmen l-Ingilterra fil-World Cup ħajarġaw javvanzaw. Żgur, għax għandhom ġenerazzjoni mhux ta' li tgħid attakk biss, jew midfield biss, jew difiża biss. Le, għandhom minn kull imkien. Għandhom players għadhom żgħar, għandhom players illi fil-fatt jekk tara l-logħba tal-final, l-Italja daħlu players li huma ħafna inqas tajbin on paper. Mit-titolari ngħidu aħna Berardi flok Chiesa, ngħidu aħna Belotti flok Immobile, ngħidu aħna miktar talba issa Cristante flok Verratti. L-Ingilterra jdaħħallek il-Rashford, jdaħħallek il-Sancho, jdaħħallek il-Grealish. Kollu ma players kważi aħjar mill-li kien hemm qabel. U allura nemmen li l-Ingilterra semmejta tajliet mhux fuq l-Italja kont qed titkellem peress semmej kif kont qed nisma' lil ngħid qabel jitkellem fuq l-Ingilterra. L-Ingilterra għandhom ġenerazzjoni sħiħa u anke Spanja, però nemmen l-Ingliżi iktar. L-Ingilterra għandhom ġenerazzjoni sħiħa ta' players ġejjin. Però nerġa' ngħaddi fuq Mancini litteralment qabad dat tim qabdu hekk u għalliħen fuq. Ħadna l-Euro 2020 nippruvaw nieħdu n-Nations League ukoll u naraw x'jiġri fit-tazza tad-dinja tal-Qatar is-sena d-dieħla. Mela, jixtaqt naddi argument uħor, bis fortunatament il-ħin skada l-lum għal daqstant grazzi l-mistednin tagħna, kena programm l-iktar interessanti u din issija nħoss li kif taqbad tajt. Rajta letteralment it-tira l-inqasijin u nispera li wkoll intom li kontu qed issegwu l-programm. Grazzi wkoll tmur l-sponsors tagħna illi huma il-Beauty Wisdom tal-Fgura u Lily's Health and Beauty. Il-ġimgħa d-dieħla l-intervista huwa maħsub illi tiddiskuti il-kampjonat tal-Formula 2 li se jkompli fit-tmiem il-ġimgħa li ġej ġewwa
Silverstone. Inħeġġixkom biex ukoll tkomplu segwu il-programmi kollha u l-kontenut kollu li għandna tiela matul dawn il-3 li ġejjin fuq kollox fuq il-netwerk tagħna, Formula 1, Formula 2, forsi jkunu wkoll iżjed aħbarijiet minnaħa ta' trasferimenti u iżjed. Sakemm nerġgħu niltaqgħu Antonello Bellatikom il-kumplament ta' lejl tajjeb u ħudu ħsieb. L-intervista ġiet imwassla lilkom minn Beauty Wisdom tal-Żgura u Lily's Health and Beauty.